Fl-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-uru li din ġiet mirbuħa minn Kristu. In-Nisrani ma jagħmilx il-festa lil-mejtejn. Għan-Nisrani ma jeżistux il-mejtejn, imma jeżistu biss dawk li raqdu fi Kristu. Dawk li daħlu u ġew imqajma minn Kristu. Għax il-mewt tagħhom hija biss passaġġ lejn il-ħajja bla tmiem. Wara kejjew nimtlew fit-tama. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulej għati widen għat-talb li qegħdin nagħmlulek biex kif jissaħħaħ it-twemmin tagħna fil-qawmien ta' ibnek mill-imwiet, hekk titqawwa it-tama tagħna fil-qawmien mixtieq tal-qaddejja kollha tiegħek għal ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalli mill-ktieb ta' Ġob. Ġob wieġeb u qal: mhux li kien kliemi jinkiteb fi ktieb jew b'xafra tal-ħadid u ċ-ċomp għal dejjem u l-ken tiegħi quddiem minn għandi nitwerwer fl-imkien, nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxak bil-ħlewwa tal-mulej u nbakkar fit-tempju tiegħu, nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Isma' mulej il-leħen tiegħi, meta ngħajjat ħenna lija u weġibni. Jien infittex il-wiċċek mulej, la taħbix wiċċek minni fl-imkien, nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej fl-imkien, nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. Tajjeb. Iżda Alla wera mħabbtu lejna meta Kristu miet għalina. Aħna iġġustifikati b'demmu, insalvaw permezz tiegħu mill-korla ta' Alla. Jekk meta konna għadna edewwa ta' Alla tħabbibna miegħu bis-saħħa tal-mewt ta' Ibnu, kemm aktar issa li aħna ħbieb miegħu insalvaw permezz tal-ħajja tiegħu. Mhux hekk biss, imma niftaħru wkoll f'Alla b'Sidna Ġesu Kristu li permezz tiegħu ksibna din il-ħbiberija ma' Alla. Il-kelma tal-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja, alleluja. Kizmien Ġesu għal lin-nies: dak kollu li missieri jagħtini jiġi għandi u kull min jiġi għandi ma nkeċċihx il-barra għax jien inżilt mis-sema mhux biex nagħmel ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min batni. Issa r-rieda ta' min batni hija din li jiena ma nitlef xejn minn dak kollu li tani iżda li nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ir-rieda ta' missieri hija din li kull min jara l-Iben u jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum.
il-kelma tal-mulej. Mhux li kien kliemi jinkiteb b'xafra tal-ħadid u jitnaqqax fil-blat. Jiena nara lill-Alla, naraħ ma' ġenbi. Is-salm nemmen li jgħat nara it-tieba tal-mulej fart il-ħajjejn. It-tieni qari mill-Littra lill-Rumani, San Pawl jagħmel diskursata sħiħa u jistqarru jgħid, it-tama tagħna ma tqarraqx bina. U f'min hi it-tama tagħna mill-imwiet. Impoġġi biss mistoqsija waħda. Temmnu inti dan? Din hi ċ-ċavetta ta' kollox. Għax inti tista' tgħidli ijwa dan kliem sabiħ, imma temmnu inti dan? Jew għadni bl-imma. Ħadd minna ma ħoloq il-ħajtu. Aħna frott l-imħabba tal-ġenituri tagħna. Dik l-imħabba li hija turija tal-imħabba ta' Alla. U ħadd ma jsalva l-ħajtu. Issalvana biss l-imħabba ta' Alla. L-imħabba ta' Kristu li mieta għalina. Irriflettu ftit fuq ħadd mhux biex inżejnu, imma biex ngħidu u ninsistu u ngħidu dawn huma ħajjejn, dawn jinsabu fid-dawl etern. Dawn qed iwardu fis-sema. Għax il-ħajja ingħatatilhom minn Kristu Ġesu. Dan huwa s-sabiħ tal-fidi tagħna eżies. Ejjew inkunu nies verament tat-tama, nies li nemmnu li l-ħajja mhix ġejja minni, imma s-sabiħ tal-ħajja ġiet mogħtija lili. U la Alla tak il-ħajja, Alla qatt mu ħajoħodlok il-ħajja. Dak li beda Alla iwasslu fina sa tmiem. U it-tmiem x'ikun? It-tmiem mhux xi ħaġa li spiċċat, imma il-ħajja fi Kristu fl-eternità. Nitlobkom jew għalhekk illum f'din il-festa eżies ta' ħutna inġeddu l-fidi tagħna. U lil ħutna li waslu qabilna mhux biss nitolbu għalihom, imma nitolbu lilhom għax huma li huma ħajjejn fi Kristu jistgħu jidħlu għalina u jimlew il-qalb tagħna bit-tama tagħna. Bit-tama vera, għax ħafna drabi aħna fuq din l-art waqt din il-mixja bħal meta int tlaqt timxi mixja twila, jiġu momenti fejn inti tejja, fejn inti tgħid it-tela hija qiebsa. Fejn inti tgħid għandi bżonn nieqaf nistrieħ. Fejn jiġi momenti fejn inti ġarrab matul il-mixja tiegħek id-dalma tal-darbuha diversi momenti ta' ħajjitna. Jiena nimxi lejn is-sebħ. Alla jmexxina lejn id-dawl tiegħu. U imbagħad infatti jaslu fis-santwarju propju ma' żbieħ il-jum. Biex jintebħu, biex jinnamel esperjenza anke naturali fi żbuħija tal-pellegrinaġġ fejn nara dak id-dalma tiegħi qed tiġi mirbuħa bil-mod il-mod bid-dawl tax-xemx, bid-dawl ta' Alla.
anki aħna li niġu hawnhekk f'dan is-santwarju eżies. Miegħi u miegħek. Illum nistgħu ngħidu dak li seħħ f'Marija seħħ ukoll f'ħutna li raqdu fis-sliem. Għatihom Mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Araw iż-sbuħija ta' din it-talba, id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Ħajjiddi dak id-dawl fuqna ukoll f'din il-mixja tagħna lejn is-sema. Ħuti li mietu ħtija tal-vjolenza mibeda disgrazzi għal dawk li qegħdin imutu b'dejn il-gwerra. Kif qejdilna l-Papa, il-gwerra hija dejjem tellif. Fil-gwerra m'hemm ħadd rebbieħ. Ibagħti biss il-bniedem. Ejjew nitolbu għalhekk għal paċi u l-waqfien mill-ġlied. Nitolbu. Mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna. Għal qrabatna ħbiebana u l-benefatturi tagħna li ħallew din id-dinja biex imorru jiltaqgħu mal-Mulej Ġesu. Qawwi fina il-fidi u lena nitolbu. Dejjem ta' dejjem. Fis-sagrament il-kbir tal-ħniena tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier Qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus Sidna. U waħdu laqa il-mewt biex aħna ma mmutux. U miet minn rajh u waħdu biex aħna l-koll ngħixu għalik u għal dejjem. Barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġarad il-ħajr, taru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u irroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda maduk
winsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjen kif is-sema jgħida fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minnu ħatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla. ħaruf.
jew fi skiet ta' qalbna. Kunux weħidna. Ħutna li telqu qabilna ikunu qegħdin din in-naħa tal-artal u jingħaqdu magħna f'innu ta' tifħir lill-Alla għax Alla tagħna mhuwiex Alla tal-mejtin iżda Alla tal-ħajjin. Jew għalhekk ningħaqdu magħhom u magħhom irresqu it-tifħir tagħna lill-Alla li huwa l-ħajja tagħna. Nitolbu Nisja. Hawnhekk f'dan is-santwarju hawn mitfunin Carmine Grima u Franġisk Portelli li semgħu il-leħen tal-Madonna. Imbagħad fil-kappella l-oħra għandna il-Franġisk Merċieqa magħruf bħala French tal-Arp, kif ukoll ir-rettur Monsignor Giuseppe Portelli li bena s-santwarju. U hawnhekk fil-ġenb għal dal-aħħar sentejn għandna magħna il-fdalijiet tal-qaddej Alla Dum Mikiel Attart. Jekk tmorru anke barra, ħafna, speċjalment fil-pajjiżi nordiċi, ħafna miċ-ċimiterji qegħdin qabel tidħol il-Knisja fuq it-suntier biex juru li dawn qegħdin il-koll miġburin madwar id-dar ta' Alla. Il-mulej ma'kum. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna